Natikom il-lejla tajba. F'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arbawdex nilqgħukom għall-Lekzju Divina tal-ħames ħadd tal-Għid mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Natikom kmandament ġdid li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Il-mandat ta' Sidna Ġesu Kristu illum huwa wieħed ċar. Ejjew nilqgħu din il-kelma, din l-aħbar it-tajba, sabiex tassew kif qalilna wkoll il-Papa dal-għodu fil-qudiesa tal-kanonizzazzjoni ta' 10 beati, inkunu aħna dawk illi inwasslu dan id-don bxejn tal-imħabba ta' Alla lil ħutna. Għalhekk waqt li l-kori kanta l-ewwel innu, ejjew aħna wkoll nibdew din iċ-ċelebrazzjoni tas-smigħ tal-kelma ta' Alla u t-tifsir tagħha mill-Isqof ta' Għawdex. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbu. Missier Qaddis, inti li tħobbna bimħabba mingħajr kundizzjoni. Inti li tħobbna bimħabba infinita. Tixtieq tagħtina sem mill-eżes ħaġa li għandek li mħabba għalina. U tixtieq li aħna wkoll mhux biss inħossu din l-imħabba li għandek għalina, imma wkoll li nħadmuha ngħixuha fl-imħabba tagħna lejn xulxin. Għatina Missier l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex il-kelma li ser nisemgħu l-lejla tinżel fil-qalb tagħna, tagħtina ċ-ċertezza li aħna importanti quddiemek, li aħna maħbuba minnek, u tagħtina l-qawwa biex nittrattaw bl-istess mod lil ħutna l-bnedmin f'ibnek Ġesu Kristu uħuna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja, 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 alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kif ħareġ Ġuda miċ-ċenaklu, Ġesu qal: Bin il-bniedem huwa glorifikat issa, u permezz tiegħu huwa glorifikat Alla. Jekk Alla huwa glorifikat permezz ta' bin il-bniedem, Alla wkoll permezz tiegħu nnifsu qatt jigglorifika lilu nnifsu u dalwaqt jigglorifikah. U liedi, ftit ieħor se ndum magħkom, nagħtikom kumandament ġdid li tħobbu lil xulxin. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Min dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi, jiġifieri jekk ikollkom l-imħabba bejnietkom. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu.
Mela ninsabu fiċ-ċenaklu, kapitlu 13 tal-Vanġelu ta' San Ġwan. Ġesu għadu kemm ħassel riġlejn id-dixxiepli u qalilhom illi jekk għandhom jagħmlu huma wkoll jekk iridu jkunu dixxiepli tiegħu jaħslu riġlejn xulxin. Għadu kemm għamel dan il-ġest tant sabiħ ta' qadi ta' servizz u Ġesu jistieden lil dawk li jimxu warajh biex huma wkoll jagħmlu l-istess ħaġa. Imbagħad wara Ġesu jerġa' joqgħod bil-qiegħda u jgħidilhom wieħed minnkom se jitradini. Pietru xtaq ikun jaf min kien dak li se jitradixxi lil Ġesu. Fil-Vanġelu ta' San Ġwan nidur fuq Ġwanni li kien id-dixxieplu l-maħbub biex jistaqsi lil Ġesu min kien dak li kellu jitradih. U Ġesu jagħmel ġest tassew sinifikattiv, tassew importanti. Għaliex? Lil Ġwanni jgħidlu dak li sembil il-ħobs fil-platt u natijulu. Dak li se jbill il-ħobs miegħi fil-platt dak hu li se jitradini. Ara ma mmorrux b'moħħna li Ġesu rid jikxef lil Ġuda. Rid jagħti b'xi mod xi sinjal viżibbli biex juri min kien se jitradih. Mhux dan kien l-iskop ta' dak il-ġest, assolutament. Imma l-iskop ta' dak il-ġest jidħol fid-drawwiet, fil-konsuetudni, fil-kultura, fil-mentalità orjentali. Meta xi ħadd kien jistieden lin-nies għall-ikel, is-sit tal-mejda kien jaqbad l-ewwel biċċa ħobs, ibilla fil-platt u jagħtiha lill-iktar mistieden speċjali biex jagħmillu onur,
biex jagħtih ġest, jagħmillu ġest ta' qima. Allura immaġinaw, Ġesu imur fuq Ġuda li kien jaf li jew kien se jitradih u propju ma' Ġuda jagħmel dan il-ġest hekk partikulari ta' affettività, ġest ta' mħabba, bħalli kieku Ġesu għal darb'oħra jixtieq jerġa' jistieden lil Ġuda biex jinduna kemm iħobbu. Għal darb'oħra jixtieq li Ġuda jaraf illi għal Ġesu Ġuda u importanti. Imma x'jiġri, il-Vanġeli jgħidilna illi Ġuda ħa l-biċċa ħobs u l-Vanġelu hawnhekk juża l-istess kliem illi jadatta għal ġest tal-Ewkaristija, Ġesu ħa il-ħobs u taħ. Hekk jgħid is-saċerdot fil-Qudiesa, hekk jagħmel Ġesu meta jiġi biex iwaqqaf is-sagrament tal-Ewkaristija, jieħu l-ħobs u jagħtih. U dan l-istess ġest tal-għotja tiegħu nnifsu Ġesu jagħmlu ma' Ġuda. U aħna nafu mill-Vanġelu ta' San Ġwan li dan il-ġest fih żewġ tifsiriet importanti illi jurwulna dawn it-tifsiriet il-kapitlu 6 tal-Vanġelu ta' San Ġwan li jitkellem fuq l-Ewkaristija. L-ewwel tifsira hi propju illi meta aħna nieklu il-ħobs u nixorbu l-kalċi, aħna ninħaqdu mal-persuna ta' Ġesu. Ġesu jiġi fina. Ġesu ikun parti mill-persuna tagħna fiżikament. Għax il-ħobs huwa ġismu u l-imbit huwa demmu. U l-ġisem u d-dem ta' Ġesu jitħallat mal-ġisem u d-dem tagħna. Imma hemm tifsira oħra li toħroġ ċara mill-Vanġelu ta' San Ġwan kapitlu 6 u li din it-tifsira. L-għaqda tagħna mhix biss fiżika ninaqdu flimkien u kuntenti li wara li tqarbilna wara li rċevejna l-Ewkaristija issa Ġesu qiegħed fina u full stop, le. Imma iktar minn hekk. Meta aħna nieħdu lil Ġesu, kull darba li aħna nersqu biex nirċievu lil Ġesu, aħna qegħdin ngħidu lilna nfusna, lil ta' madwarna u lil Ġesu innifsu qed ngħidulu aħna rridu nsiru int. Irridu nħallok tibqa' int fina. Irridu nħallok tibqa' int fina. Ejna nimbidlu fik, imma bis-serjetà. B'tali mod illi l-għażliet tagħna tal-ħajja, id-deċiżjonijiet tagħna tal-ħajja, is-sitwazzjonijiet tal-ħajja li niltaqgħu magħhom ngħixuhom kif jgħixhom hu. U allura meta Ġuda jirċievi jieħu l-ħobs, il-Vanġelu jgħidilna kif ħaj il-ħobs Ġuda telaq. Interessanti għax il-Vanġelu ma jgħidilniex li Ġuda kiel il-ħobs. Li Ġuda iċċelebra l-Ewkaristija. Le, din il-ħaġa ma jgħidilniex il-Vanġelu. Ġuda jieħu l-ħobs, jieħu lil Ġesu, imma minn flok li jieħdu għalih x'jagħmel? Imur u jaddih lil min? Lis-soldati, lil-Lut, lil-Kajfa biex jeqirduh. Jieħu lil Ġesu imma mhux biex iżommu għalih biex jaddih ħalli jiġi meqrud. Fil-kuntest ta' dan kollu, ippruvaw ifhmu ftit xi tfisser Ġesu li jbill l-ewwel biċċa ħobs u lil min jagħtiha lil Ġuda. U hawn toħroġ il-meravilja, l-inkredibilità tal-imħabba ta' Alla. Alla tant iħobbna li aħna ma nemnux kif iħobbna u kemm iħobbna. Għaliex toħroġ għal kollox mill-esperjenza tagħna. Ma jistax ikollna idea aħna tant kemm Alla jħobbna. Għaliex għax għalina diffiċli biex inħossuna tassew maħbubin mill-bnedmin. Kieku kull wieħed u kull waħda minna jkollu jistaqsi lilu nnifsu. Imma jien kuntent 100%
kif rabbewni ommi u missieri, jew tonqos xi ħaġa. Jien naħseb li fil-parti l-kbira tagħna u fil-parti l-kbira tal-bnedmin, jekk iridu nkunu sinċieri ngħidu iwa tonqos xi ħaġa. Xtaqt xi ħaġa iktar, xtaqthom ikunu differenti, xtaqthom ikunu aħjar. U din il-biċċa, din ix-xewqa biex ikunu aħjar, ikunu differenti, ikunu iktar, xi tfisser x'inhi? Jekk mhux nixtieq inkun maħbub tas-sew. Nixtieq inħossni tas-sew maħbub. Nixtieq inħossni tas-sew, imma tas-sew maħbuba. U għalhekk għandna bżonn nagħmluha mal-Vanġelu. Għalhekk għandna bżonn nagħmluha ma' Alla. Għalhekk għandna bżonn ħafna tal-fidi. Għax hija l-fidi hija l-esperjenza tagħna tal-ħajja nisranija, esperjenza vera li tista' tagħtina din iċ-ċertezza li ħafna minna sfortunatament nagħmlu ħajjitna kollha niġru warajja. Ħajjitna kollha niddubitaw jekk aħniex persuni ta' min iħobbna jew le. Ħajjitna kollha niddubitaw jekk aħniex persuni maħbubin jew le. U meta m'għandniex din iċ-ċertezza nispiċċaw biex mingħajr ma rridu u xi drabi mingħajr ma nindunaw nagħmlu ħafna ħmerijiet. Biex nippruvaw, biex nassiguraw lil nafusna, biex nirreaġixxu għal dan in-nuqqas ta' mħabba. U Alla li jista' jagħtina din iċ-ċertezza, din il-blata tant importanti illi fuqha nistgħu nibnu fis-sod is-sens, is-sinifikat tal-ħajja tagħna, tal-ħajja personali tagħna, tal-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ħafna mill-azzjonijiet u mid-deċiżjonijiet żbaljati li nieħdu fil-ħajja huma kollha tfittejx fid-direzzjoni żbaljata tal-imħabba. U nagħmlu l-ħmerijiet kollha. U kif nindunaw għax nibdew imbagħtu l-konsegwenzi. Imbagħtu l-konsegwenzi. Il-konsegwenzi tal-iżbalji egoistiċi tagħna mhumiex kastig ta' dnub. Imma sempliċiment huma l-konsegwenza ta' għażliet li għamilna fid-direzzjoni żbaljata. U allura kif Ġuda joħroġ miċ-ċenaklu, Ġesu illi jħobb dan il-mod lil Ġuda jibda il-issen dan il-kliem. Bin il-bniedem huwa glorifikat issa. U permezz tiegħu huwa glorifikat Alla. Għaliex propju meta joħroġ Ġuda u l-Vanġelu jgħidilna kien id-dlam l-iqsar sentenza li għandna fil-Bibja. Kif joħroġ Ġuda, San Ġwan jgħid kien id-dlam mhux barra, kien id-dlam fil-qalb ta' Ġuda, kien id-dlam fl-esperjenza ta' Ġuda. Għaliex propju dak il-ħin Ġesu jgħid bin il-bniedem huwa glorifikat issa. Għalli ma raġuni. Għax l-iżbal ta' Ġuda, id-deċiżjoni ta' Ġuda, l-għażla li Ġuda għamel li jbieħ lil Ġesu, l-għażla egoistika ta' Ġuda li ma kienx tirrispetta l-persuna ta' Ġesu. Ġuda aktarx illi kellu l-pjanijiet tiegħu kif Ġesu seta' isalva lill-bnedmin. Aktar Ġuda kien immaġina lil xi Ġesu f'saħħtu bil-qawwa tal-mirakli, ibeżża lil kulħadd, iwerwer lil kulħadd, b'tali mod li kulħadd joqgħod għalih u jisma' minnu mingħajr problemi ta' xejn. Imma mhux din it-triq li kien għażel Ġesu biex isalva lill-bniedem. Ġuda jagħmel ta' rasu. U propju bl-iżbal li jagħmel Ġuda meta jbieħ lil Ġesu, interessanti għax l-istess dnub ta' Ġuda, l-istess żbal ta' Ġuda jiswa iservi lil Ġesu biex jagħmel għotja tiegħu nnifsu għalina. Ħa nipprova nispjega iktar ħalli nifhmuha.
Għax inħoss li tassew tinżel għasel lil kull wieħed u kull waħda minna. L-istess dnub ta' Ġuda, l-istess dnub. Ġuda ibih jaqbad lil Ġesu u jibiju u jagħtih lil dawk li riedu jeħilsu minnu. Ġesu jinqeda b'dan il-ġest ikraħ, jinqeda b'dan id-dnub ħażin ta' Ġuda u jdawru f'xi ħaġa sabiħa. Tgħidu li kif, ara kif. Ġuda minn għalih qiegħed ibih u jagħti lil Ġesu, imma kieku jkollna nħarsu lejn l-istorja min naħa ta' Ġesu, insibu rakkont ieħor. Għandna lil Ġesu illi joqgħod għall-logħba ta' Ġuda, imma fl-istess waqt qiegħed jagħti lilu nnifsu. Seta' kieku ried Ġesu iwaqqaf il-pjan illi mbagħad waslu biex isawtuh, jikkundannawh għall-mewt u joqtluh. Imma jinqeda bid-dnub, jidħol fil-logħba ta' dnub u x'jagħmel? U jagħti lilu nnifsu. Jimxi mal-kurrent tal-ħażen imma b'differenza. Mhux paċenzja xi tittamel issek għamluli, le. Mhux ma nistax nagħmel mod ieħor, le. Imma iwa inħalli lill-oħrajn jagħmlu bija li jridu għax jien lill-bnedmin hekk inħobbhom. Tant li lest li nagħti li nagħtihom lili nnifsi. Kemm hi sabiħa din it-tifsira ta' dnub ta' Ġuda u fl-istess waqt tal-għotja ta' Ġesu. U jibqgħu ċerti li f'kull dnub, f'kull ħażen li jseħħ fid-dinja tiġri xi ħaġa simili. Alla kapaċi jdawwar il-ħażen tal-bniedem, id-dnub tal-bniedem fl-għotja tiegħu tal-imħabba. U allura bir-raġun Ġesu jgħid issa u glorifikat, issa. Din hija l-glorja ta' Alla. X'inhi l-glorja ta' Alla? Meta ngħidu glorja, l-kelma glorja hija traduzzjoni ta' kelma ludija kavod, tfisser toqol, il-pejs. Jiġifieri il-pejs, il-valur ta' esperjenza. Il-pejs, il-valur kemm tiswa persuna. Il-glorja ta' Alla x'inhi? Alla jiswa daqskemm il-bniedem jaraf li jħobbu. Daqskemm aħna nindunaw li hu jħobbna. U allura għalhekk jgħid bin il-bniedem, minnu bin il-bniedem mhux hu biss. Meta Ġesu jgħid bin il-bniedem, qiegħed jidentifika ruħu ma' kull wieħed u kull waħda minna. Aħna bin il-bniedem, aħna wlied il-bnedmin. Għalhekk jgħid bin il-bniedem issa u glorifikat. Kull darba li bin il-bniedem jgħix esperjenza ta' għotja, jgħix esperjenza ta' mħabba, kull darba li jien fl-imħabba limitata tagħna, fl-imħabba dajfa tagħna, nippruvaw nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex inkunu ġenerużi, biex nilbsu l-fardal u naqdu. Għax hu tagħna eżempju kif inħobbu, tagħna eżempju ċar. Ftit qabel kien għadu kif ħasel riġlejn id-dixxiepli u xxuttahomlhom bil-fardal. Kull darba li nagħmlu dan, Alla jiġi glorifikat, imma mhux biss. Anki jien u int aħna wkoll nilħqu il-pejs, il-valur tagħna. Hemmhekk il-bniedem jilħaq il-pejs, il-valur tiegħu. Imma dan nistgħu nagħmluh meta? Dan nistgħu nagħmluh kull darba illi aħna nagħmlu esperjenza ta' din l-imħabba b'xejn illi Alla għandu għalina. Jekk ma nagħmlux din l-esperjenza tal-imħabba b'xejn li Alla għandu għalina, il-fidi tagħna tibqa' miskina, tibqa' ta' tfal iż-żgħar. Il-fidi tagħna tibqa' fidi bbażata fuq il-merti. L-opri allura jien irid nagħmel nistinka biex nixtri l-imħabba ta' Alla. Dejn mhijiex il-fidi kif jifhimha Ġesu. Nibqa' niġi hawnhekk jien u x'hekk. Nipprova nagħmel xi ħaġa biex imbagħad naqla il-grazzja, naqla il-ħarsa ħanina, naqla il-ħarsa ħelwa ta' Alla lejja. Il-fidi hija bil-maqlub.
Il-fidi hija l-arfien tal-imħabba ta' Alla li hija ħafna qabli, li hija ħafna qabel il-problema li għaddej minna bħalissa, li hija ħafna qabel id-diffikultà, id-disgrazzja, il-marda li jien għandi bħalissa. Il-ħajja nisranija hija sempliċi ħafna. Sfortunatament aħna komplikajnija ferm. Il-ħajja nisranija hi l-arfien tal-imħabba tal-missier għalina. Sempliċi. Dak li jiġi wara konsegwenza ta' dejn. Jekk jien imur il-qudiesa biex nagħmel esperjenza ta' din l-imħabba. Jekk jien nipprova nħobb il-ħija lill-oħti għax jien mimli bl-imħabba u ma nafx nagħmel mod ieħor. Meta nitbedu minn din lajn vera, meta nitbedu minn dan il-fundament, minn dan il-pedament veru tal-fidi nisranija, nispiċċaw biex nivvintaw u nagħmlu ħafna strutturi ta' kulturi, ta' drawiet, ta' tradizzjonijiet, illi sfortunatament nassolutizzawhom nagħmluhom Alla. Ħwejjeġ, poter, modi kif nidru. Kemm il-bniedem sempliċi kif ukoll fil-Knisja. Meta nitbedu minn dan l-essenzjal. L-essenzjal huwa propju din il-glorja ta' Alla. Alla jkun realizzat, ikun glorifikat, ikun f'postu biss meta aħna narfu li hu jħobbna tassew. U forsi għalhekk għandna bżonn nagħmluha iktar miegħu, forsi għalhekk għandna bżonn ikunu iktar qrib tiegħu, forsi għalhekk għandna bżonn li nipparteċipaw nieħdu sehem fl-esperjenza tal-Ewkaristija. Ħu kull dan hu ġismi, ħu ixrob dan hu demmi. Mhix magic l-Ewkaristija, mhix magic il-Qudiesa. Imma hija esperjenza terribbli fis-sempliċità tagħha. Esperjenza ta' ferħ kbir, esperjenza ta' biki kbir. Għaliex? Għax Alla qiegħed jagħtina lilu nnifsu, ħu kull dan ġismi. Qiegħed jarġa' jagħmel memorja, ifakkarni li jien għalih tant jien importanti li kien lest li jilab lill-libnu fuqi. Jilab lill-libnu fuqi. U kien jaf li se jitlifa l-logħba, kien jaf li se jitlifa l-imħatra, kien jaf li se jitilfu lill-libnu fuqi. U xorta taħ għalija. U jkompli l-Vanġelu u li jidi għanna kelma li ma nsibuha fl-ebda post ieħor fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Il-traduzzjoni litterali u li di żgħar xkejkninek bħal dawk it-tfal li hemm wara, tfal żgħar, u li di tfal żgħar. Hija kelma ġest affettiv, hekk Ġesu qisu qiegħed jistmana hekk bħal trabi żgħar. Imma ġest ta' mħabba, mhux ġest li iċekkinna, anzi, imma ġest li jagħtina s-sapport u s-sosten tal-imħabba tiegħu. Ftit ieħor se ndum magħkom, nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu lil xulxin. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Li tħobb il-min iħobbok mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn, mhux hekk. Li tipprova tħobb il xi ħadd biex imbagħad iħobbok lura mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn, mhux hekk. Anzi hija miktuba fil-ġilda tagħna, miktuba fil-laħam ta' ġisimna. Li tipprova tixtri l-imħabba minn xi ħadd tagħtih xi ħaġa lil dak li jkun biex imbagħad tieħodlu xi ħaġa lura, hi l-ħajja tagħna ordinarja. Il-kummerċ, il-loġika tal-kummerċ mibnija propju fuq dan it-tip ta' kuntratt. Jien intik 5 euros u kista jkun nipprova neħodlok 6 jew 7 kista jkun. Imma li tħobb kif? Li tħobb bħal Ġesu. Interessanti għax jidilna ħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Xi ħaġa ġdida. U xi ħaġa ġdida mhux għax qabel ma konniex nafuha u issa nafuha, le, mhux għalhekk. Xi ħaġa ġdida għax hija struggle, challenge, sfida li rridu ngħixu il-ħin kollu. Dejjem ġdida. Dejjem ġdida.
dejjem ġdida. Imma minn fejn titlaq dan it-tip ta' kmandament illi iwarrab jiknes, dan il-kmandament propju jiknes. Hemm dan is-sens fil-kelma ġdida fil-Grek, itajjar ineħħi jissostitwixxi, jibdel il-kmandamenti l-oħra kollha, 613 il-preċett li kellhom il-Lowt. Iwarrabhom kollha, jarmihom fil-ġemp, kollha kemm huma. Dan il-kmandament jiġi mill-esperjenza tal-imħabba li Alla għandu għalina li aħna nistgħu nġarbu ngħixu fil-ħajja tagħna. Jekk aħna ma jkollniex din l-esperjenza, da jispiċċa pejs ieħor bħal ħafna regoli, bħal ħafna kmandamenti li nħarsu lejhom li narawhom bħala piżijiet fil-ħajja tagħna nisranija. Tittamel hekk, tagħmel x'hekk. Ġesu ma kellux moħħu li jagħtina kmandament ieħor. Imma Ġesu rid jagħtina lettura, interpretazzjoni tar-realtà kif inhi. Alla jħobbna b'imħabba tal-ġen. U jekk aħna nifhmu dejn tassew, jekk aħna din l-imħabba nħossuha tassew, allura xiġrilna? Nittieħdu minn din l-imħabba tal-Alla u nibdew nħobbu bdejn l-imħabba gratuita lil xulxin. Dan hu s-sens ta' dak li qed jgħidilna Ġesu. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom il-xulxin. Interessanti l-mixja tal-imħabba fl-Iskrittura. Fil-ktieb tad-Deuteronomju nsibu ir-regola għajn għal għajn u sinna l sinna. Il-ġustizzja. Jekk jiena ħadlek lira, teħodlix tnejn, ħodli lira. Għaliex għax ma kienx hekk fi żmien Mosè. Jekk jiena ħadlek lira inti tipprova teħodli tlieta. Allura l-kmandament kien għajn għal għajn u sinna l sinna. Imbagħad aktar il-qudiem. Tagħmilx lill-proxmu tiegħek dak li ma tixtieqx li l-proxmu tiegħek jagħmel lilek. Ibda tratta lill-ieħor bħalma inti tixtieq li l-ieħor jitrattak. Għamel lil ħaddieħor dak li tixtieq li ħaddieħor jagħmel lilek. Għandna żvilupp. Ħafna iktar minn għajn għal għajn u sinna l sinna. Imbagħad Ġesu jkompli fil-Vanġelu. Ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Ħobb lil Alla b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, u lill-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Meta int qed tħobb lil xi ħadd ftakar li dak huwa int ieħor. U hawnhekk Ġesu jilħaq il-milja tal-kmandament tal-imħabba. Jissupera anki dak li hu stess kien qal ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ħobb lill-proxmu tiegħek kif inħobbok jien. Nixtieq li nifhmuha tassew din. Fil-kmandament il-ġdid Alla ma jissemmiex. Tinnutawa din. Alla ma jissemmiex. Natikom kmandament ġdid. Ma jgħidx ħobbu lil Alla, le. Ħobb il-proxmu tiegħek. Ħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Għaliex? Għax Alla mhux egoċentriku, Alla mhux egoista, Alla kull ma jrid sempliċement ħaġa waħda, lena il-paċi tal-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna. Alla ma jrid jiġbed lilna għalih biex jieħu xi ħaġa minn għandna, assolutament. Imma Alla jrid lilna nersqu lejh biex inkunu nistgħu ingawdu minn dak li jista' jagħtina. Kemm ma nifhmuhx lil Alla. Kemm hemm l-idea u xek li aħna nersqu lejh u li Alla jrid xi ħaġa minn għandna. Mu veru xejn. Mu veru xejn. Il-kmandament il-ġdejt. U mhux tal-li hekk, tal-li hemm sentenza oħra qawwija li aħna ninsewa. Min dan jaraf kulħadd li intom dix-xibli tiegħi. Mhux minn kemm għandna knejjes kbar, mhux minn kemm nagħmlu festi kbar, mhux minn kemm nagħmlu purċissjonijiet, mhux minn kemm nilbsu ħwejja. Ejjew nifhmuha dejn, ejja nifhmuha dejn.
Ejja nifhmuha. Ejja nifhmuha darba l dejjem dejn. Min dan jaraf kulħadd li intom dix-xibli tiegħi. Mhux minn kemm il-Knisja tkun importanti fis-soċjetà, mhux minn dan kollu, mhux minn kemm le, imma minn kemm inħobbu lil xulxin kif iħobbna hu. Din il-bandiera. U l-unika waħda, u jgħidha b'mod ċar, l-unika waħda m'hemmx oħra, m'hemmx oħra, m'hemmx oħra. Il-bqija, l-affarijiet l-oħra, huma kollha żieda, aċċidentali, mingħajrhom ngħaddu. Iktar u iktar jekk ma jwaslux għal dan li qed jgħidilna Ġesu. Jerġa' jgħidha min dan jaraf kulħadd li intom dix-xiblu tiegħi. Jerġa' jgħidha. Jiġifieri, u meta jgħid jiġifieri qed jgħid u mhux xi ħaġa oħra, dan li qed ngħidilkom ifisser dan li ġej u ma jfissirx xi ħaġa oħra. Dan hu s-sens tal-kelma. Jiġifieri mill-imħabba ta' bejnietkom. Ekku ħafna drabi aħna jiġrilna fil-Knisja u fil-mixja tal-fidi tagħna l-istess azzjonijiet tal-fidi, l-istess pastorali, l-istess organizzazzjonijiet tal-fidi jispiċċaw biex jitelfuna milli nħobbu l-xulxin. Veru kmandament ġdejtu, veru ġdejt, u mhux la kemm. Ejja nitolbu l-Ispirtu Santu. Dal-waqt tibda n-novena tal-Ispirtu Qaddis biex jagħtina dan l-essenzjal tal-ħajja nisranija. Sanu bil-wieqfa fl-imkien inkantaw it-talba tal-aħwa, nitolbuh fit-talba tal-missierna biex jagħtina dan l-ispirtu tal-imħabba kbira infinita li għandu għalina. Li inti jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum. Atina l-lum, aħfrilna id-dnubit tagħna, aħfrilna id-dnubit tagħna, palma aħna l-kol naħfru lil-min ħati għalina, la ddaħħalniex fl-ebda tiġrieħi, jisteħlisna min kull deni, missierna. Il-mulej ma'kom.
iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. U b'dan l-innu sabiħ li ifakkarna fl-imħabba kbira li għandu għalina Alla l-Missier, imħabba li aħna l-kemm ma nimmeritawx nirċivu bħala b'don b'xejn ta' Kristu irxoxt. Aħna naslu fit-tmiem din ix-xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fejn wassalnilkom il-Lezzjo Divina għal dan il-5 ħadd tal-għid immexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Fakrukom l-appuntament li jmiss il-ħadd li ġej fis-7 ta' filgħaxija biex flimkien nisimgħu l-kelma tal-Alla għal dak is-6 ħadd tal-għid. Intant nfakru wkoll illi matul dawn il-ġimgħat għaddejjin l-erbat fis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu, nħeġġukom sabiex issibu moment kull nhar ta' erba' u tiġu tagħtu il-qima tagħkom lill-Omna Marija f'dan is-santwarju tagħha hekk kif nitħejjew għall-festa tat-tluħ fis-sema tagħha fil-15 ta' Awwissu. Is-santwarju jkun miftuħ minn kmieni filgħodu b'qudies illi jibqa' sejjer anki sa 8 ta' filgħaxija u l-qudisa prinċipali ta' filgħodu dik fit-8:30 tkun imxandra wkoll fuq dawn il-paġni. Aħna ma tfadlilna xejn li fnirringrazzjawkom illi kontu magħna u natukom il-lejla tajba.